L-istħarriġ li sar b'kollaborazzjoni bejn Willingness u The Malta Chamber wera li l-iktar tħassib serju tal-impjegati jinkludi problemi fil-komunikazzjoni li ma jħossuhomx li jingħataw biżżejjed valur u nuqqas ta' bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja personali tagħhom. Min-naħa l-oħra l-iktar problemi li jaqsu lil min iħaddem huma li jżommu pagi kompetittivi u 77% ta' min iħaddem irrappurtaw livell għoli ta' stress. Matthew Bartolo mill-kumpanija Willingness li mexxiet dan l-istħarriġ għalli joħroġ ċar il-bżonn ta' komunikazzjoni, fiduċja u apprezzament bejn l-impjegati u min iħaddem. Ħareġ ħafna li kemm min iħaddem u anke l-impjegati jaraw l-istess problemi li huwa ma jħosshomx apprezzati, li forsi hemm nuqqas ta' komunikazzjoni miż-żewġ naħat li tiġri f'kull tip ta' relazzjoni u anke li l-impjegat qed ifittex paga iktar waqt li l-employer qed jipprova jara kif ħajamel biex itih dik il-paga speċjalment fil-market li għandna bħalissa li kulħadd jipprova jżomm l-istaff li għandu. Fost is-suġġerimenti biex ikunu indirizzati dawn il-problemi fuq il-post tax-xogħol, Matthew Bartolo enfasizza l-bżonn li l-impjegati li jagħmlu xogħol tajjeb jiġu mfaħra li jinħoloq ambjent li fih l-impjegati ma jiġux disturbati f'ħinijiet li fihom ma jkunux xogħol. Qal ukoll li hu importanti li l-managers u min iħaddem jieħdu leave u jgħixu ħajja b'saħħithom. L-ideal huwa li t-tnejn huma jsibu mod kif anke juru l-apprezzament lil xulxin. Manka meta noħorġu policies ġodda naħsbu wkoll kif ħadd taffettwa lil min iħaddem u lill-leadership. Għax hekk mhux ħanieħdu ħsieb is-saħħa mentali tagħhom, ovvjament id-deċiżjonijiet li jagħmlu huma ħabba li nuqqas ta' saħħa mentali ħajaffettwa lil kulħadd. Il-President tal-Malta Chamber, William Spiteri Bailey, qal li l-intraprendituri u min iħaddem jaf ikunu għaddejjin minn sfidi fl-iskiet, sostna li l-ansjetà, nuqqas tarqat u d-depressjoni huma fost il-kundizzjonijiet rappurtati fost min iħaddem.